Il-gazzetta kulħadd żvelat kif l-elezzjoni għal kap nazzjonalista bdiet tieħu żvolta u issa tisir aktar ċar minn hemm wara l-kampanji taż-żewġ kontestanti għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. L-eks segretarju ġenerali nazzjonalista Clyde Puli kien ċar fl-intervisti li ta' li bid-deċiżjoni li jirriżenja issa Bernard Grech għamel ħafna ħsara lill-Partit Nazzjonalista u lil Roberta Mezzola u li kien irresponsabbli. Intqal li Puli u miegħu Pepe Azzopardi huma fit-tim ta' Adrian Delija. L-eks kap tas-segretarjat ta' Delija Pierre Portelli u Dun Joe Borg assis politiku ukoll qed jgħinu lil Delija. Fil-fatt Clyde Puli u Pierre Portelli diġà ħadmu flimkien fuq il-kampanja li rat lil Adrian Delija jirbaħ l-elezzjoni għal kap fl-2017. Fl-aħħar snin kemm Puli kif ukoll Portelli tkellmu kemm il-darba dwar il-mod distruttiv li bih il-klikk estremista nazzjonalista kienet ħadmet kontra Adrian Delija bħala kap. Pepe Azzopardi huwa ġdid ma' Delija waqt li Dun Joe Borg, attivist nazzjonalista l snin twal, sejn lil Delija fil-kitba tal-artikli u strateġija politika. Dun Joe Borg kien viċin ħafna ta' Richard Kakija Caruana li fi żmien Edifene Kadami kellu saħħa kbira. Illum minkejja li m'għadux involut direttament dejjem ikun fid-del ta' kull ma jagħmel l-establishment. RCC kif inhu magħruf fost in-nazzjonalisti qatt ma jista' jkun favur Delija għax Delija kien l-avukat difensur ta' Charles Attard. L-unika persuna li nstabet ħatja bl-attentat ta' qtil tiegħu fl-10 ta' Diċembru tal-1993 meta kien attakkat fl-Imdina. Mill-banda l-oħra Elix Borg għandu l-appoġġ ta' Ray Bezzina, l-eks segretarju ta' Bernard Grech u l-persuna li qiegħda involuta fil-kampanja ta' Borg. Bezzina kiteb artiklu kontra Roberta Mezzola malli sar magħruf li ma trix tmexxi l-partit għaliex kien jaf li Mezzola se titfa' l-piż tagħha wara Adrian Delija. Interessanti l-fatt li wieħed mill-persuni l-aktar qrib ta' Mezzola huwa Gordon Pisani li għandu negozju ma' Ray Bezzina. Dawn it-tnejn minkejja li huma ħbieb skjeraw ruħhom f'kampijiet differenti. Fil-kampanja ta' Elix Borg hemm ukoll Niki Spiteri Paris li bħal Bezzina kien ħaġa waħda ma' Grech meta kompeta kontra Delija u baqa' jappoġġjah. Spiteri Paris u ħabib personali ta' Bezzina u viċin ħafna ta' George Policino u l-klikka estremista nazzjonalista. Il-vantaġġ li għandu Borg fuq Delija u mal-manuvri ta' Gonzi PN f'din l-elezzjoni permezz tas-Segretarju Ġenerali Charles Bonello u Mario Callus li wkoll għandu parentela ma' Charles u Kate Gonzi. Bonello għadu jokkupa l-kariga ta' assistent personali ta' Lorenz Gonzi u membru tal-familja ta' Bonello jingħat li iviċin il-familja ta' Borg. Il-gazzetta kulħadd innotat kif l-esklużjoni tad-dibattiti mill-kampanja saret minn ta' Gonzi PN biex tiffavorixxi li Elix Borg ħalli ma jiddibattix ma' Delija. L-indikazzjonijiet kollha juru li din il-kampanja elettorali se tkompli ġellet lill-Partit Nazzjonalista fi żmien li ġej.